Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Partit Laburista għandu mexxej ġdid, Robert Abela ta' 42 sena. Nilqa' umiltà kbira dan ir-riżultat. L-ewwel kelmtejn lil isten Robert Abela l-ħabta tas-9:30 filgħodu wara li kien elett mexxej tal-Partit Laburista. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun kienu għadhom kif ingħaddew il-voti tal-membri tal-Partit Laburista li votaw biħġarhom f'elezzjoni għal mexxej nhar is-Sibt 11 ta' Jannar tal-2020. Id-deċiżjoni kienet magħrufa u Robert Abela, avukat ta' 42 sena, sar id-disa mexxej tal-Partit Laburista, 4 snin mexxej tal-Partit Laburista. 4 snin li fihom il-Partit Laburista kompla jkun l-akbar forza politika li tisma', tifhem u taġixxi. It-tmexxija ta' Robert Abela kisbet l-akbar rebħ elettorali għall-Partit Laburista fl-istorja ta' Malta sovrana. Il-fiduċja b'saħħitha tal-poplu fil-programm ta' ħidma tal-mexxej Laburista kien jirrifletti 1000 proposta li llum qed jissarfu f'1000 kisba. Il-Manifest Malta flimkien kien approvat f'Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista waqt il-kampanja elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Minn proposti marbutin mal-garanzija tfal u investiment fl-aqwa ambjent edukattiv li jwassal għal ħolqien tal-aħjar opportunitajiet għal investiment fl-ambjent għal komunitajiet siguri u attivi. Sa viżjoni ekonomika li tejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Dan huwa l-pjan ta' mexxej Laburista li stabilixxa ruħu li fil-qalba ta' ħsibijietu jibqgħu il-familji. U llum f'dat b'responsabbiltà ta' familja akbar. U dak huwa illi qed impoġġu qudiemkom illum pjan ta' kif se nibqgħu ntejbu lil dan il-pajjiż. Pajjiż li jgħix bħala familja waħda. Kollox nibet mill-100 idea. 100 idea fis-sena li l-Partit Laburista fakkar il-100 anniversarju mit-twaqqif tiegħu. 100 idea li kellhom ħaġa waħda komuni, il-prinċipji tal-Partit Laburista. Partit Soċjalista u Demokratiku li taħt it-tmexxija ta' Robert Abela kompla jkun attiv anke fil-fora internazzjonali. Dan mhux biss meta l-Partit Laburista laqa f'pajjiżna laqgħat tal-Ewroparlamentari tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi, imma anke fuq livell ieħor Ewropew meta Robert Abela wassal vuċi progressiva u soċjali mal-mexxejja tas-Soċjalisti Ewropej. Permezz ta' deputati tiegħu fil-Parlament Ewropew, il-Partit Laburista tenna l-għajta tiegħu Malta l-ewwel u qabel kollox. It-tmexxija ta' Robert Abela fissret ukoll aktar tiġdid fil-Partit Laburista, ħatri ġodda fl-amministrazzjoni u kampanji li fissru li aktar nies issieħbu fil-familja kbira tal-Partit Laburista. Grupp parlamentari Laburista maqut b'nies b'esperjenza, oħrajn żgħażagħ u aktar nisa frott il-programm LEAD li kompla jwassal aktar preżenza femminili fil-politika. Partit Laburista, partit tal-ġustizzja soċjali. Il-valuri li weldu l-fundaturi tiegħu u l-mexxejja kbar li kellu, li wieħed minnhom ingħatatlu tislima li tixraqlu ta' ġentlhom u umli li kien. Fuq kollox, Partit Laburista mexxi minn Robert Abela li jibni fuq it-tajjeb li għamiltu l-snin il-partit u li jsaħħaħ Malta tagħna. Ejja ħanibqgħu nippremjaw il-bżulija, ejja ħanibqgħu nippremjaw il-ġid, nippremjaw lil min irid isaħħaħ u jtejjeb il-komunità. Ngħinu lil min hu l-aktar fil-bżonn, inkomplu nsaħħu l-ekonomija tagħna biex tibqa' aktar sostenibbli fit-tul, nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna, nieħdu ħsieb is-sigurtà ta' pajjiżna għax hekk nilħqu il-livell li jmiss. Din hija l-viżjoni tiegħi, din il-viżjoni tagħna għal 10 snin li ġejjin. 10 snin oħra ta' ħidma u suċċessi flimkien ejja ħalli nibqgħu insaħħu Malta tagħna. Grazzi.